Il-Karnival tas-sajf li kien sar sinonimu mar-raħal ta' Buġibba għall-ewwel darba ittella anke fin-nofsinhar ta' Malta, eżattament f'Witilajn. Fit-tlieta tal-ħadd filgħodu il-karrijiet tal-Karnival ittieħdu lejn Witilajn biex il-ħadd filgħaxija il-briju kompla hemm. Kienu bosta l-Maltin u turisti li attendew beħġarhom sabiex isegwu spettaklu ta' kuluri u sfin. Dan f'avveniment li jagħti aktar ħajja lil din iż-żona ta' pajjiżna. Fimni eċitati għax l-ewwel darba. Ma naħseb ħajkun hawn it-tinħossu aktar briju. Inizjattiva sabiħa ħafna, jidher li hawn atmosfera sabiħa, n-nies ikkonkorrew ukoll, għaliex li. Vera u nies u tal-ċam qed nieħdu gost. Dejjem ikun hemm ammont kbir lejn Buġibba, però l-iktar li jkun hemm turisti. Fil-fatt il-ġimgħa u s-sibt kien hemm ammont kbir ta' turisti, imma naħseb Maltin lejn is-Sawt resqu iktar. U jekk qegħdin naraw familji bit-tfal u hekk. Importantissimi għax iġibu l-Marsa Skala on top. Jidher li se tkun xi ħaġa apprezzata u nisperaw li ma tkunx ta' darba, nisperaw li s-sadin tkun xi ħaġa li tibda ssir kull sena. Wara li f'Buġibba ttellaw il-ġostra tradizzjonali, id-defile u l-parata, il-ħadd il-pubbliku seta' japprezza żbuħija ta' 11-il karru kif ukoll esebizzjonijiet ta' sfin minn 10 kumpaniji anke f'Witilajn. Il-Ministru tal-Kultura Owen Bolnici sostna li dan kien esperiment li rnexxa. Ġa kien esperiment li rnexxa, esperiment għaliex żidna l-ammont ta' ġranet fil-Karnival tas-sajf minn jumejn għamilni 3 u esperiment għax ridna li jkun hemm parti fin-naħa ta' fuq u parti fin-naħa t'isfel. Evidenti fuq wiċċ id-dilettanti kien is-sodisfazzjon li għal darb'oħra irnexxielhom iferħu lil bosta nies, mhux binqas fuq wiċċ id-direttur artistiku tal-Karnival Jason Busuttil li sostna li għas-sena d-dieħla ser ikunu qed jaħdmu biex dan l-avveniment jikber. Kuntent ħafna żgur li ndexxina nagħmluh fis-Sawt, ma kienx faċli loġistikament għax dallejn iżilna l-karrijiet minn Buġibba hawnhekk, imma kienet xi ħaġa li l-parteċipanti ħadu pjaċir u tara daw il-folol ta' nies hawnhekk ġewwa s-Sawt vera nisabu sodisfatti. Żgur li sena d-dieħla ħankabru fuq dan is-suċċess ta' dis-sena.